Kelliema tal-Partit Nazzjonalista baqgħu jgħidu li pajjiżna għandu jkollu prezzijiet tal-fjuwil li fl-Ewropa kważi ma ssibhom imkien. Skont huma l-prezz tal-Petrol f'Malta għandu jkun €16 u dak tad-diesel għandu jkun €9. Dan meta l-medja Ewropea hija ta' €29. F'konferenza tal-aħbarijiet id-deputati Tonio Fenech u Gorg Pullicino mhux biss żbaljaw dwar il-prezzijiet fl-Ewropa iżda ħawdu wkoll meta ġew biex jitkellmu dwar kemm skont huma huwa iżjed il-prezz f'Malta. Li fuq id-diesel id-differenza hija ta' 39 euro ċentesmi u fuq l-unleaded id-differenza hi sempliċi. 33 euro ċentesmi aktar. Kwarta wara, Gorg Pullicino kien diġà bidel il-verżjoni. Għadna, meta wieħed jaħdimha f'Novembru il-medja, il-Partit Nazzjonalista isostni illi il-prezz tal-fuels għandhom jinżlu kif ġej. Mill-inqas 28 ċentesmu għal-petrol u 27 ċentesmu fuq id-diesel. Iffaċċat bid-dikjarazzjoni li l-prezzijiet li qed isemmiju kważi ma ssibhom imkien, Tonio Fenech ħareġ bit-teorija li l-prezz għandek tarah mingħajr taxxa. Dan minkejja li għand tal-pompa tal-petrol il-konsumatur prezz bit-taxxa iħallas. U inti ma tistax tħares biss lejn il-parti li hija il-prezz kollu, neħħihom t-taxxa. Intant b'reazzjoni għal dawn id-dikjarazzjonijiet il-Gvern qal li l-Oppożizzjoni għandha tispjega kif matul il-leġislatura li għaddiet kienet qolliet il-prezz ta' diesel u l-petrol b'aktar minn 35%. Tant li familja medja spiċċat tonfoq €1200 aktar fuq il-fjuwil tul dawk il-5 snin. Dan fl-istess ħin li żiedet il-prezz tal-enerġija bl-ispiża totali fuq il-familja kienet titla' għal €2800.